L-Aqda Repubblika tħeġġeġ lil dawk li se jattendu għal protesta organizzata minna għada biex jieħdu magħhom il-borom li maref tal-injam u sfafar biex jinstemaw. Dan simili kif kien iseħħ xieren ta' snin ilu kontra l-attivitajiet tal-Partit Laburista sa mis-sittinijiet. Permezz ta' filmat imtella fuq il-medja soċjali tal-istess Aqda fl-aħħar jiem qed ikun irrikomandat li min ikun sejjer għal protesta biex iħejji kitt miegħu li jinkludi dawn l-affarijiet. Il-protesta li s'issir għadda quddiem il-Parlament fis-sitta ta' filgħaxija qed toħodha kontra r-riforma fl-inkjesti maġisterjali li l-avukat tal-istess Aqda Jason Azzopardi ilu jabbuża għal diversi xhur issa b'talbiet kontra qatt ta' persuni li nsabu li huma bbażati biss fuq il-gideb tiegħu. Issa Repubblika qed irrikorri għal tattiċi simili ħafna għal dawk li kienu jintużaw mill-istess estremisti tal-Partit Nazzjonalista u l-istess Repubblika fl-2019 waqt protesta fl-istess ħin li Adrian Delija dakinhar kap tal-Partit Nazzjonalista mhux appoġġjat minnhom kien ħireġ mill-Parlament. It-taħbig tal-borom ukollu sinonimu ma' protesti li kienu jsiru fis-snin 60 waqt il-ġlieda politiko-reliġjuża meta gruppi nazzjonalisti kienu jinġabru fi protesti kontra l-amministrazzjoni Laburista ta' dak iż-żmien.